Il-ħamis filgħodu tnediet il-ħames edizzjoni tal-Konferenza Nazzjonali l-Istat tan-Nazzjon taħt il-patronċinju tal-Uffiċċju tal-President. Dil-edizzjoni tal-konferenza imtella mill-professur u statistiku Vincent Marmara u Lubondi se tkun qed tiffoka partikolarment fuq l-edukazzjoni fl-isfond tal-bidliet soċjali li għaddej minnhom pajjiżna b'teknoloġija u l-fenomenu tal-globalizzazzjoni. Din il-konferenza hija intiża li tagħti stampa aħjar ta' fejn jinsab l-Istat Malti. L-organizzatur Lubondi spjega kif l-an primarju tal-konferenza u li permezz tagħha il-pajjiż jimraħ fuq dialogu nazzjonali. Importanti għaliex bid-dialogu biss inti tista' tasal għal konklużjonijiet li jkunu jirrappreżentaw dak li aħna qegħdin nippruvaw nanalizzaw f'din il-konferenza u f'dan is-sondaġġ li hija aħna min aħna. Il-professur Marmara innota l-ħsieb wara l-inklużjoni ta' stħarriġ xjentifiku biex itella din il-konferenza għal darb'oħra. Stħarriġ xjentifiku għax aħna dejjem minna li qabel nibdew diskussjoni dwar l-istat tan-nazzjon, l-istat tal-poplu, l-ewwel il-poplu jrid isemma leħnu. L-ewwel iridu nibdew billi nifhmu min qed jinfluwenza, min qed jaffettwa lill-poplu. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono spjegat għaliex inħasset il-ħtieġa li tkompli b'dan il-proġett. Kien hemm fost il-mexxejja u meta jiena ngħid mexxejja imma nirriferix biss għal mexxejja politiċi, imma għal mexxejja wkoll fiż-żona tal-investiment, manifattura, etc. Trade unions, illi qaluli isma' din tajba, dina ejja nkompluha ta' għaliex ittina stampa ta' fejn qed jonfoħ ir-reħ, ta' fejn qed jonfoħ ir-reħ tal-popolazzjoni tagħna għal xiex tkun qed taspira